Il-Gvern ħareġ sejħa internazzjonali għal sieħeb strateġiku biex iċ-Ċentru Malti tal-Arbitraġġ jinbidel minn entità governattiva ftit li xejn użata għal opportunità ġdida ta' qoti ta' servizzi legali u finanzjarji. Ħabar dan il-Ministru għall-Ġustizzja u Imbonnici li f'konferenza il-ħamis filgħodu spjega l-għanijiet wara din il-bidla. Ikollu standards aħjar, ikollu struttura legali aħjar u jattira l-aħjar arbitri u practitioners. Permezz dan iċ-ċentru żewġ entitajiet kemm jekk individwi u kemm jekk kumpaniji minflok imorru l-qorti ta' pajjiżhom jew qorti internazzjonali jażlu jisolvu l-pendenzi tagħhom fiċ-Ċentru Malti tal-Arbitraġġ. Is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera spjega kif wieħed mill-oqsma li għandu ħafna opportunitajiet fl-arbitraġġ huwa dak marittimu. Għandna nistaqsu jekk hemmx opportunità wkoll, eventwalment, bħala speċi ta' sidekick minn din l-inizjattiva li waqfu id b'saħħitha għal arbitraġġ maritmu taħt il-kappa ta' dan iċ-Ċentru Malti Internazzjonali ta' Arbitraġġ. Nemmen li b'dan il-mod nistgħu nsaħħu isem pajjiżna fil-qasam maritmu u li permezz tiegħu nikkompetu ma' istituzzjonijiet kbar f'dan il-kamp. Dan intqal fid-dawl li f'Malta hawn wieħed mill-akbar reġistri merkantili fid-dinja u s-sidin tal-vapuri li huma reġistrati f'pajjiżna jistgħu jażlu li f'każ ta' tilwima jirrikorru għaċ-Ċentru Malti għall-arbitraġġ. Iżda kif ħareġ ċar fil-konferenza fejn kienet ippreżentata l-viżjoni tal-Gvern, l-opportunitajiet huma mifruxa f'bosta setturi. Immaġinaw il-potenzjal kbir li hemm f'setturi oħra diġà stabbiliti f'pajjiżna bħal l-avjazzjoni u il-gaming industry. Hemm numru ta' fatturi li jagħmlu lil Malta il-post ideali għall-arbitraġġ bħalma huma l-fatt li aħna lokati ċentralment. Fuq kollox dan huwa eżempju ieħor ta' kif tista' tkun xprunata l-bidla fis-sistema tal-ġustizzja. Sistema li għal ħafna snin se tidderet bħala waħda reżistenti għal inizjattivi ġodda.